Bħalma qegħdin taraw ukoll qegħdin sejrin tajjeb ħafna fil-proċess tal-tilqim tal-COVID fejn aħna għaddejjin skont l-istrateġija ta' dawk in-nies l-iktar li huma ħajgwadanjaw propju minn din it-tilqima. Għandna l-ewwel grupp ta' nies, dak li semmejnieh bħala l-ewwel cohort li laqqamna l-maġġor parti tagħhom issa, infatti għandna dawk in-nies kollha li jaħdmu fis-settur li huwa kliniku li jkollhom kuntatt mal-pazjenti fejn il-maġġor parti tagħhom ġew imlaqma, baqalna ftit ieħor li għaddejn bil-proċessi tagħhom. Fid-djar tal-anzjani wkoll li kienu fil-mira tagħna li nilħquha minn ta' quddiem, hemmhekk dawn ukoll tlaqmu anke bl-ewwel doża u ħafna minnhom ukoll bit-tieni doża, baqalna xi ftit djar fejn kien hemm xi każijiet pożittivi u allura kienu qegħdin l-anzjani fi kwarantina u dawk ukoll la darba jħorġu mill-kwarantina nkunu qegħdin inlaqmuhom ukoll. U bekk nkunu qegħdin ukoll nikkaverjaw dawn id-djar tal-anzjani kollha wkoll. Anka dawk l-anzjani li huma ta' il-fuq minn 85 sena, daw kollha li batnilhom litri huma tlaqmu u jekk baqa' xi ftit nies li għadhom ma tlaqmux u għad m'għandhomx appuntament infakkarkom biex iċċemplu l-145 ħalli nkun nistgħu wkoll inlaqmukom. Anka dawk l-anzjani ta' il-fuq minn 85 sena li huma ma jistgħux joħorġu, ma jistgħux jiġu fiċ-ċentri tas-saħħa, qegħdin nofru dak is-servizz fejn jiġu propju fid-djar tagħkom u nlaqmukom, għaddej ukoll il-proċess fit-tilqim ta' dawn nies u ħankomplu nsaħħuh ukoll biex il-ġimgħa d-dieħla wkoll ikollna iktar persuni li jkunu qegħdin inlaqmu ħalli nħaffu iktar il-proċess u dawk in-nies li qatt m'għandhomx appuntament infakkarkom biex iċċemplulna fuq il-145. Allura dan il-grupp ta' l-ewwel wieħed li aħna għamilna target għalih hemmhekk issa kaverjajna l-maġġor parti tiegħu. U bħalma rajtu wkoll din il-ġimgħa mxejna għat-tieni grupp li għandna dawk l-anzjani ta' età bejn 80 u 84 sena li dawn ukoll irċivejtu litri d-dar u anke minn nhar l-erba' diġà bdejna nlaqmu dan il-grupp ta' anzjani. U allura dawn qed isir firxa iktar wiesa fejn għandna 10 ċentri tas-saħħa u għandna 20 berġa oħra fejn qegħdin inlaqmu għaliex tifhmu li dal-grupp hu ikbar allura qegħdin nifirxuh iktar. Biex bekk nkun nistgħu nlaqmu kemm jista' jkun malajr il dan il-grupp ukoll. U l-istess jekk xi ħadd għadu ma rċivix litra jekk jogħġobkom ċemplulna. U anka mill-bieraħ bdejna dak il-grupp ieħor li qiegħed f'dan il-cohort li qegħdin inlaqmu bħalissa bħala second cohort li huma dawk il-frontliners li mhumiex kliniċi hawnhekk għandna dak il-grupp ta' l-Armata, il-Pulizija, il-Civil Protection u dawn kollha huma n-nies li qegħdin nibdew inlaqmuhom ukoll bħala il-frontliners. Ukoll għandna l-preparamenti biex nidħlu fil-grupp li jmiss ukoll li huwa l-grupp fejn ġa fih nibqgħu niżlin iktar lejletajiet, però wkoll għandna dawk in-nies li huma vulnerabbli. Nfakkarkom li fil-kondizzjoni tal-COVID hemm ċertu kondizzjonijiet kroniċi li l-persuna ħajpoġġuh iktar f'riskju li jkollu komplikazzjonijiet, iktar riskju ta' imwiet, u allura wkoll dawn għamilna tajnihom il-priorità għat-tilqim. U allura mill-ġimgħa d-dieħla ħatibdew tirċievu litri għal dawn in-nies li kienu fil-kategorija ta' vulnerabbli biex ukoll imbagħad għal ġimgħa ta' wara tibdew ukoll titlaqmu wkoll. Tifhmu li dan huwa grupp kbir, huwa grupp ta' madwar 25,000 persuna u allura aħna nibdew nibagħtu litri bil-mod. Ġifi dawk in-nies li huma f'din il-kategorija u għalissa l-ġimgħa dieħla ma jirċivux litri, m'hemmx għalfejn toqgħodu ċemplu għaliex aħna nibdew nibagħtu għalikom bil-mod il-mod u nkun nistgħu nlaqmukom. Ġifieri grupp nkunu qegħdin inlaqmu wkoll dawn in-nies intom li intom vulnerabbli. Nfakkarkom li l-vulnerabbli jkunu etajiet minn 16 il sena il fuq. Bekk bħalma qegħdin taraw it-tilqim għaddej sew propju infatti anke l-pjan li kellna mxejna aktar quddiem, infatti qegħdin bil-quddiem bi 15 il-ġurnata. U dan kollu jiddependi ta' kemm ikollna tilqim li jkun ġej minn barra. Iżjed ma jkollna tilqim ġej minn barra, iżjed nkun nistgħu nħaffu il-proċess tagħna. U bħalma qegħdin taraw din il-grafika hawnhekk qegħdin taraw li d-dożi li aħna qegħdin nagħtu dejjem qegħdin jiżdiedu u barra d-dożi tal-ewwel waħda din taraw issa wkoll qed ikollna dawk il-linji fejn qegħdin narawhom ħomor fejn huma dawk in-nies li ħadu t-tieni tilqima. Allura sal-bieraħ aħna ilħaqna tajna 33,477 doses u minn dawn
kien hemm 6,457 li kienu is-second dose, ġifieri għandna dan l-ammont ta' nies li diġà ħadu it-tieni doża. Dan huwa proċess li mixjin tajjeb, fatt jekk tħares fl-Ewropa kollha qatt ma kien hemm proċess fejn ingħata tilqim daqshekk malajr. U dan huwa awgurju tajjeb fejn inti għandek ħafna nies jaħdmu flimkien, għandek il-kumpaniji qegħdin jaħdmu tajjeb ħafna flimkien ukoll mal-entitajiet ta' kull pajjiż u anke dedikazzjoni ta' ħafna nies biex il-proċessi jimxu kif suppost u anke ikollna tilqim kemm jista' jkun malajr imma tilqim li jsir bil-għaqal ukoll. Għadna għaddejjin bil-każijiet imma bħalma rajtu dal-aħħar ġranet kellna tnaqqis sostanzjali minn numru ta' każijiet. Infatti, il-bira għamilna 3,237 tests u minn dawn kellna 57 li kienu pożittivi. U allura t-total ta' każijiet issa huwa ta' 18,442 cases. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ li huwa ta' 134 u allura total recovered li kellna sa' issa mill-bidu tal-pandemic huwa ta' 15,701. Sfortunatament, mill-bira ħallum kellna 4 imwiet oħra u allura t-total ta' każijiet huwa 277 cases. U dan allura nkun qegħdin issa naraw li għandna 2,464 każijiet li huma attivi. Is-sitwazzjoni tagħna għandna l-maġġor parti tal-każijiet attivi li qegħdin jiġu rikoverati fid-dar tagħhom, però għandna 166 li qegħdin fl-isptarijiet kemm dawk li għandhom bżonn il-kura jew inkella għandhom bżonn iżolazzjoni. Fl-ITU għandna 20 persuna li qed jieħu l-kura. F'Mater Dei l-Infectious Disease Unit għandna 8 cases, Mater Dei f'wards oħrajn għandna 44 cases, Boffa għandna 8 cases, St. Thomas 9 każijiet, Caring Grek għandna 14 il-każ, Good Samaritan għandna 41, Mount Carmel għandna 14 u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għandna 8 każijiet. U hekk kif naraw il-total ta' każijiet attivi kumulattiv ikun qiegħed dejjem jiżdied, però jekk inħarsu naqra lejn ix-xejra tal-każijiet pożittivi li jkun qed ikollna, din naraw din ix-xejra fejn dak il-pik li kellna li kien korrelat mal-każijiet tal-Diċembru u ta' New Year fejn kien hemm diversi każijiet bħalma spjegajna ta' clusters relatati ma' attivitajiet tal-festi. Issa, bil-mod il-mod, bdejna niżlin l-isfel u propju il-7-day moving average issa qiegħed ta' 141. Ma nafux eżatt ħajġri, jiddependi minn diversi fatturi, però jiddependi ħafna wkoll mill-behavior tal-poplu Malti. Jiddependi kemm aħna f'din il-fażi waqt li għaddejjed il-qim nibqgħu attenti wkoll għal mezzi ta' mitigazzjoni. Il-kontroll qiegħed fidejn in-nies kollha li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb li jsegwu dawn il-miżuri. Jekk l-affarijiet jibqgħu niżlin, ovvja li anka il-7-day moving average jibqa' nieżel l-isfel ukoll. U anka qegħdin naraw xejra wkoll li hija tajba fejn qegħdin naraw fid-djar tal-anzjani li anka hemmhekk in-numru ta' każijiet qiegħed jiżdied u bħalissa għandna ftit każijiet li huma l-aħħar ġimgħa kellna każijiet f'erba' djar li huma numri li huma żgħar bħal qegħdin taraw f'din il-grafika wkoll u dan huwa kollu sforz ta' kombinazzjoni ta' każijiet li aħna qegħdin nieħdu ħsieb ukoll bqajna dejjem l-infection control measures imma niftakru li hemmhekk ukoll bdejna it-tilqim għaddej. Fil-komunità, il-clusters baqgħu il-każijiet li jkollna li huma relatati fil-households u anka numru ta' clusters relatati ma' social gatherings u anka workplaces u wkoll baqalna xi każijiet li kienu relatati wkoll ma' sports activities u anka gyms. U kellna numri anka ta' tfal l-iktar fis-sekondarja fejn dawn kellhom ukoll kuntatti anke waqt sports activities u allura hemmhekk inti jkollok persuni li ħajkollok jekk ħajkunu marru l-iskola ħajkollok numru ta' tfal oħra li ħajkunu qegħdin jitpoġġew ukoll f'kwarantina. Allura rridu noqogħdu attenti mill-attivitajiet kollha li għandna u anke insegwu l-mezzi ta' mitigazzjoni li għandna. Il-każijiet attivi li korrelaw ħafna ukoll mal-każijiet li huma pożittivi u anka mal-recoveries li jkollna issa bħalma rajna bdew niżlin bil-mod. U Għawdex ukoll qegħdin naraw nuqqas ta' każijiet, ftakru li kellna dak il-pik fil-bidu ta' Jannar f'Għawdex u issa bħalissa għandna 69 każ attiv mit-total ta' każijiet attivi li għandna.
Kien ħarsu lejn l-etajiet, il-maġġor parti tal-każijiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa kienu ta' etajiet bejn 25 u 44 sena, l-istess xejra li kien qed ikollna li wkoll huwa minnaħa sinjal tajjeb li ma jkollniex dawk l-age groups tal-iktar anzjani li jiġu affettwati għaliex dawk huma l-iktar nies li huma vulnerabbli. U jekk inqablu x'ġara din il-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li konna noqqas fl-etajiet kollha kemm huma. U anka l-average età tal-każijiet li kellna dil-ġimgħa kien ta' 40 sena. Mortalità, qegħdin naraw li l-mortalità bil-mod naqqas minn dak il-pik li kellna, però nistennew li xorta la darba jkollok nies li jkun għadhom l-isptar u bħalma rajtu għandna numru ta' nies li għadhom l-isptar, hemmhekk jista' jkollok kadenza tagħhom u jistgħu wkoll ikollok l-imwiet. U jekk inħarsu lejn l-imwiet għadna bil-maġġor parti tal-każijiet li jkunu qegħdin affettwati f'dik l-età l-iktar predominanti bejn 75 u 84 years. It-testing għadu hemmhekk. Importanti ħafna li kull min ikollu xi sinjali li għandu xi sintomi importanti li tiġu biex tagħmlu t-testijiet. U aħna bqajna wkoll għaddejjin bil-testijiet tagħna fil-hubs tagħna li dawn jiġu analizzati fil-laboratorju ta' Mater Dei u kemm jagħmlu analiżi ta' testijiet bil-PCR, għandna wkoll testijiet li jsiru minn boffa u fl-ajruport li jsiru bil-rapid testing u wkoll minn dawk il-każijiet pożittivi li jkollna aħna nagħmlu random testing għal genetic sequencing mill-molecular diagnostic section fil-laboratorju ta' Mater Dei. Fakkarkom importanti għaddej it-tilqim, imma xorta rridu nibqgħu insegwu il-mezzi ta' mitigazzjoni u l-mezzi ta' prevenzjoni ta' distanza, nevitaw il-gatherings li niltaqgħu ma' xulxin, nibqgħu nilbsu il-maskli, importanti ħafna, u anka l-importanza tal-ħasil tal-idejn. Rajtu il-konsegwenzi li evitajna ħafna marti ieħor ukoll. Infatti bħal dan iż-żmien aħna jkollna ħafna każijiet tal-influenza għaddejjin, però din is-sena rajna xi ħaġa li ma rajnija qatt qabel fejn ma kenniex każijiet tal-influenza jew inkella kienu ftit ħafna. Allura, ċertu prinċipji li tallimnihom ukoll fil-COVID importanti li nibqgħu nżommuhom, speċjalment il-fatt li persuni jkunu ma jifilħux, ma jmorrux l-iskola, ma jmorrux ix-xogħol u anka il-mezzi ta' iġene importanti ħafna. Għajna dejn ukoll blit-testjar fil-laboratorju tagħna, fakkarkom li għandna lista tal-Amber countries fejn dawk huma obbligati li jġibu PCR test magħhom u dawk li ma jkollhomx nagħmluhom fil-ajruport tagħna. Infatti aħna għamilna rapid antigen tests ukoll f'ajruport li mill-28 ta' Jannar sa 3 ta' Frar għamilna 820 u hemmhekk kellna 2 li kienu reactive. Fakkarkom jekk ikolkom is-sintomi jew iċċemplu il-helpline tagħna l-111 jew inkella tistgħu tibbukkjaw ukoll fuq covidtest.gov.mt u fatti dan qed naraw li ħafna nies sabu dan is-servizz tajjeb ħafna wkoll u qed jiġi utilizzat li fatti kellna 12,789 persuni li bbukkjaw it-test tagħhom fuq dan is-servizz. Għalina dan huwa tajjeb li tużaw għaliex hemmhekk ħajkollna d-dettalji tagħkom li jkunu eżatti. COVID alert, importanti ħafna li tiddownloadjawha din ukoll din-app, infatti kellna sa issa 93,189, infatti dan ifisser ta' 19% tal-popolazzjoni u minn dawn il-persuni li kienu pożittivi aħna tajnihom il-code lil 558 u minn dawn daħlu il-code 330. Fil-fatt kien hemm 1,488 li qalulna li kellhom alert fuq il-mobile tagħhom. Nfakkarkom ukoll li f'din l-aħħar ġimgħa ħadd irċievu alert ukoll fuq il-mobile tagħkom għaliex saret update lil din l-application, allura nfakkarkom il dawk in-nies li għandhom din l-application biex tagħmlu l-update li hija xi ħaġa li tkun korrenti u li tiġri regolari. Allura nitlobkom biex tagħmlu update ta' din l-app ukoll fuq il-mobile tagħkom. Din hija support ieħor biex aħna nkunu nistgħu inkomplu nsaħħu iktar il-contact tracing li baqa' għaddej, il-każijiet kollha li qed ikollna dejjem qegħdin jiġu investigati u dejjem ikun hemm il-contact tracing u għaddej. Permezz tal-app ħatkun qiegħda issaħħaħ il-contact tracing tagħna. U minn hawn nixtieq nappellalkom biex
Qegħdin naraw sitwazzjoni fejn vera dal-aħħar ġranet in-numru ta' każijiet naqsu. Però nappellalkom li huwa importanti li nibqgħu insegwu l-miżuri għaliex huwa permezz tal-miżuri u wkoll bil-mod imbagħad l-impatt tal-tilqim li aħna jirnexxielna nżommu n-numri baxxi. Ejja naħdmu flimkien ħalli dak li ġranna eżatti wara l-miliet u l-festi tal-ewwel tas-sena ma jerġax jiġri u ma jerġgħux jitilgħu il-każijiet. Hello everyone, welcome to the COVID bulletin. We are doing very well with the vaccination outroll of COVID vaccination, whereby we have covered most of the first cohort, whereby we have covered most of the clinical settings workers. We have covered the elderly homes with both the first and many of them have been covered with the second dose of vaccination as well. We will be covering soon also those homes who had cases and are in quarantine. We also have people who are aged 85 years of age have all received the letter and been vaccinated. If anyone did not receive the letter yet or does not have an appointment, kindly call us on 145. This week we have moved on into the second cohort as well, whereby letters have been sent to people aged between 80 and 84 years of age, and appointments have already been given, and they have started vaccination as of this week. So all those people who have received this invitation, I appeal to you to accept this invitation and come for the appointment. It is very important that you stick to the date of the appointment and stick to the time as well. And we have also started, as from yesterday, vaccination of frontliners who are not clinical, including civil protection, police, the army, and we'll move on to these frontliners. The uptake of the vaccination is doing very well. We are meeting with the amount of vaccines that we are receiving from the companies through the contractual agreements. So the number of vaccinations are increasing each day, and also the number of vaccinated people with the second dose are also increasing as well. We also, the current situation is that from the tests that we carried out yesterday, 3,237 swabs, we have 57 cases which resulted positive. So the total number of cases which are positive from the beginning of the pandemic is 18,442. We also had 134 people who recovered, so the total number of recoveries is 15,701. Unfortunately, we had 4 deaths over the past 24 hours, so the total number of deaths is 277, and there are 2,464 active cases. As you see, the number of cases is on the decline right now, so the moving average is 141, and we need to be sure to continue to take the mitigation measures that are in place, the prevention measures which are in place, so that we will continue to decrease this number. It's important that all those people who have been invited for the vaccination to accept our invitation and come for the vaccination, and also everyone to take the preventive precautions that we have in place. Thank you. Good afternoon, Professor Gauci. Laura Kalea from Malta today. I have 2 questions. The first is how many cases of the UK variant do we have in Malta, and do you find the number worrying? And the second is, what is your position on spectators being able to return to watching sports in person with COVID measures? Thank you. Okay. For the variants, as I have explained, we identify a number of the positive cases that we have. We target them because we identify all those people who are positive and coming from abroad. We also try to identify any clusters which are either big or we saw rapid transmission, so that we will be able to target these groups, and we then also target a number of other random samples as well. If you remember, in December we had identified 3 cases. 2 cases were a couple who came from UK, which was picked up at the airport. They were in quarantine, and we sampled as well and did the genetic sequencing on their samples, and they came positive. And we also had another lady who had contact with another person who came from UK, from her family.
So we continue to investigate that group of this lady, and we actually confirmed the person whom she had contact with who came from UK. And actually he was the UK variant, and also a total of another 6 people. So that was 7 persons who were positive from this cluster who actually were the UK variant. And we have also identified another 6 positive UK variants, which we are currently investigating to see whether there are any links with other cases and any links with travel abroad from other people as well. With respect to the situation regarding spectators, as we have already mentioned, we are still in the phase of the pandemic. We need to see and give time for the vaccine to have its impact. And we know that the situation when you have people who are gathered together, that will increase the risk of transmission from one person to the other. And we also know that we have legislation which limits the number of people who can aggregate together, always with mitigation measures. Well, f-snar tajjeb, f-Sergawċi, Jessica Rena mit-Times of Malta. Il-kollega semmet il-varjant u zjed kmini din il-ġimgħa għattinna li ħatkunu qed tiżdiedu n-numru tal-genetic testing minn 50 forsi tirdupjaħ. Hemm xi progress qed taraw li forsi tingaġġaw xi labs minn barra minn Malta. U taħseb li hemm ir-riskju minħabba s-sajs ta' Malta u anke d-densità tal-popolazzjoni li jibqa' jinxteret u hemm il-bżonn li jsiru iżjed testijiet. U hekk forsi tista' tgħidilna x'inhu l-R factor bħalissa? Grazzi. Fuq il-genetic sequencing tajjeb ngħidu li l-laboratorju tagħna f'Mater Dei li huwa l-Molecular Diagnostics Laboratory għandu l-kapaċità biex jagħmel il-sequencing. Infatti sam il-bidunet konna diġà bdejna ftit sequencing, però kif rajna f'Diċembru li kien hemm dan il-varjant li ħareġ fl-Ingilterra hemmhekk saħħaħna wkoll is-sequencing hemmhekk. U anke dil-ġimgħa żidna iktar l-ammont ta' testijiet li għamlu f'dan il-laboratorju. Ġifieri bħalissa għandna l-faċilità li qegħdin nilħqu dak li l-ECDC qiegħda tirrakkomanda. Infatti l-ECDC tirrakkomanda li inti tagħmel beħed ieħor 5% tal-każijiet pożittivi li inti jkollok inti fil-komunità tiegħek għaddejja. U allura aħna qegħdin nagħmluhom dak l-ammont. Aħna dejjem nibqgħu nżidu, ma niskludu xejn li inti jekk ikollna bżonn inżidu nfittxu iktar risorsi, però bħalissa kif qegħdin bħalissa il-laboratorju qed ikun kapaċi li jlaħħaq mad-domanda u anke skont il-linji gwida li tawna l-ECDC biex nagħmlu bħala ammonti ta' sequencing. L-importanti huwa sequencing li jsir u anka li inti tibqa' dejjem il-mezzi ta' mitigazzjoni għaliex nafu li meta inti jkollok il-varjant dan nafu li jiġi trasmess iktar. U allura aħna qegħdin nagħmlu enfasi ħafna fuq dawk in-nies li jiġu minn barra, speċjalment dawk li ġejjin minn l-Amber countries u minn pajjiżi fejn nafu li hemm il-varjant, pereżempju l-Ingilterra, fejn nafu li hemm il-varjant li qed jinfirex, dak huwa red zone, jiġifieri anke jekk xi ħadd ħajjiġi minn barra li huwa Malti jew inkella għandu residenza Maltija, dan meta ħajjidħol mill-ewwel ġa kwarantina. U allura hemmhekk jekk kien inserta dal-persuna kien pożittiv hemmhekk ma jkunx qiegħed iferrixa. Allura l-mod ta' kif inti tista' timminimizza ir-riskju li inti jinfirrixlek il-varjant huwa simili ħafna bħalma rnexxinna kontrollaw sitwazzjonijiet qabel, milli inti toqgħod attent minn dak li jkun ġej minn barra fejn hemm riskju kbir inti tagħmel il-mezzi ta' jew red zone jew inkella amber skont ma jkun hemm bżonn u anke li taqbadhom mill-ewwel u li inti tagħmel iżolazzjoni u contact tracing tan-nies li huma preżenti. U allura hemmhekk inti tkun qed tikkontrolla b'dan il-mod. L-R factor qiegħed bejn 1 u 1.5. Nsellim l Prof. Gawċi li mkarter għal Television Malta, għandi għatta mistoqsijiet rigward ukoll il-wasla tal-vaċċin ta' AstraZeneca, l-biraħ tabba li se tasal il-ħadd li ġej, iżda Malta bħal numru ta' pajjiżi oħra stati membri tal-Unjoni Ewropea ħadet pożizzjoni li tuża fuq persuni bejn 18 u l-55 sena. F'dan l-isfond, il-miri li kellna qabel, per eżempju, zazax bħali li kienu ħajħdu it-tilqima aktar tard mill-cohorts li semmejt inti wkoll. Din se timxi wkoll il-qoddim. Tieni mistoqsija
l-Ingilterra l-bieraħ tħabbar li se jsir dak l-istudju biex jaraw jekk mhux effikaċi li tintuża vaċċinu tilqima differenti, l-ewwel doża pereżempju AstraZeneca, it-tieni doża Pfizer BioNTech. Din hija xi ħaġa li qed naraw aħna wkoll hawn Malta biex neżaminawha. It-tielet mistoqsija il-procurement ta' tilqimiet oħra bħal tilqima ta' Sputnik li wkoll dil-ġimgħa ħareġ rapport f'ġurnal awtorevoli li din għandha wkoll rata ta' effiċjenza ta' 92%. Din hija fuq il-ħsibijiet tagħna li forsi wkoll nippruvaw niksbu dan il-vaċċin u vaċċin ieħor. Thank you. Grazzi, kollha mistoqsijiet importanti mela. Avvanz ieħor huwa li iżda ma qed jgħaddi żmien iżda konna tilqim li qegħdin jiġu jingħataw l-autorizzazzjoni minnaħa tal-European Medicines Agency, ġifieri kellna tal-Pfizer, tal-Moderna u issa għandna wkoll tal-AstraZeneca li huwa xi ħaġa tajba ħafna. Aħna kellna dawk il-pjanijiet li kienu abbażati fuq il-Pfizer u anka fuq tal-Moderna. Allura l-fatt li issa jibdew jiġu iktar dozi anka tal-AstraZeneca hemmhekk inti tkun dejjem tmexxi l-programm iktar qudiem. Bħalma rajtu diġà f'dawn il-ftit ġimgħat li għadna kemm bdejna, diġà mill-ewwel pjan li kellna aħna diġà mxejna bi 15-il ġurnata, jiġifieri iżjed ma jkollna tilqim, iżjed ħanavvanzaw. U dak li aħna ħdimna għalih li inizjalment aħna meta saru l-agreements ukoll jiġu firmati l-agreements ma' diversi kumpaniji. Ħalli inti min ikun l-ewwel li jiġi awtorizzat, inti ħajkollok mill-ewwel aċċess għalih. U dak kienet xi ħaġa li ħadmet tajjeb għal Malta anke simili ma' pajjiżi oħrajn. U allura aħna naraw li propju nara l-ħadd għandu jaslu wkoll iktar tilqim tal-AstraZeneca u dak mbagħad ukoll ikun hemm ir-rollout tagħhom dejjem nibqgħu għaddejjem bil-prioritajiet tal-istrateġija li kif ippjanajna però inti dejjem iżda ma jkollok iżjed timxi il-qudiem. Iva, tajb semmejt ukoll studju li għaddej fl-Ingilterra fejn dawn qegħdin jagħtu l-ewwel doża ta' tip ta' tilqima mbagħad jagħtu t-tieni doża ta' tilqima oħrajn. Dawn huma tip ta' clinical trials li jkunu għaddejjin f'dawn il-pajjiżi fejn inti tkun qed tagħmel dawn it-trials taħt għajnejn li qed tqabbel x'jiġri bħala efficacy f'każijiet bħal dawn u anke qed jiġri meta inti jkollok l-istess doża li hija dejjem tagħti. Malta dejjem imxejna fuq dak li tgħidilna l-European Medicines Agency u jekk joħorġu dawn il-clinical trials naraw x'ikun l-aħjar propju biex ikollna l-aħjar outcomes anke min-naħa ta' efficacy ta' dawn il-vaccines. Semmejt ukoll il-vaccines oħrajn bħal semmejt il-Sputnik vaccine li din hija l-vaccine li jagħmlu Russja. Aħna dejjem inkunu qegħdin nofru lill-pubbliku Malti dawk il-vaccines li jkunu ġew awtorizzati mill-European Medicines Agency u anke skont ukoll il-Joint Procurement Agreement li jkun sar mal-Unjoni Ewropea. Sellemlek Prows Gawċi per la ġus minn One News. Ser inkompli fuq il-mistoqsija li għamil kollega fuq il-vaċċin tal-AstraZeneca. Il-deputat Prim Ministru l-biraħ qal li se titqassam lil kull persuna vulnerabli ta' kull età. Dawn jinkludu n-nies li jieħdu il-mediċina mill-POYC u jekk iva kemm huwa stmat li ser jieħdu għanies. Biex nklarifikaw naqra sissa aħna l-vulnerabli tajjeb, ħankunu qegħdin nagħtuhom il-vaccines li għandna available għalihom li hija dik li għandna tal-Pfizer tal-Moderna tajjeb. Għalissa l-AstraZeneca għadha ma waslitx allura pjani tal-AstraZeneca jkunu wara. Il-pjan huwa li nużaw dawk tal-Pfizer jew kellha tal-Moderna għal vulnerabli. Persuni li huma vulnerabli bħalma spjegajt huma dawk in-nies li huma għandhom iktar riskju ta' komplikazzjonijiet u dawn ħajibdew jirċievu litri mill-ġimgħa d-dieħla biex nkunu jistgħu jibdew jiġu biex jingħataw din it-tilqima wkoll. U dawk li se jirċievu l-ġimgħa d-dieħla m'hemmx fejn ċimpluna x'nafu bikom, allura stennew sakemm aħna nkunu qegħdin nibatu għalikom. U importanti ħafna li dawn huma gruppi li aħna qegħdin nagħmlu target għalihom għaliex aħna rridu nagħtu l-aħjar protezzjoni li jista' jkollkom minn din it-tilqima. Nisellimlek Prows Gawċi, Francisco Catania, Net News. Preżentament, kemm hawn persuni illi jinsabu taħt kwarantina? Kif ukoll kemm kien hemm każi fl-iskejjel minn Jannar sissa kemm studenti u edukaturi? Xi ħaġa oħra li xtaqt nistaqsik, min kellu l-appuntament
għat tini doza tal-vaċċin kien hemm min ma tfaċċax u jekk dan seħħ x'jiġri mid-doza. U l-aħħar domanda punt ta' kjarifika jekk jogħġbok biex inkompli mal-kollega tiegħi. Jiġifieri każi tal-varjant mir-Renju Unit Malta kollox anka dawk li għadhom qed jiġu investigati 15 kienu kemm kienu? Grazzi. Mela, fil-gwar ta' kwarantina, jekk bħalissa nħarsu lejn it-total ta' każijiet li għandna li jinkludu kemm dawk in-nies li huma qegħdin f'izolazzjoni minħabba li kienu huma pożittivi kif ukoll dawk il-nies li kienu f'kuntatt qrib tagħhom għandna 7,788 li huwa numru li rajna għaliex kellna numru ta' nies li meta kienu pożittivi ltaqgħu ma' numru ta' nies oħrajn allura dak ikun qed jikber ukoll. Fuq studenti u edukaturi kellna numru ta' każijiet simili bħalma jkollok riflessjoni fil-komunità. L-iktar problema li kien hemm hija li inti meta għandek persuna, speċjalment fil-tfal żgħar, li jkollok persuna li jkun affettwat, allura inti ħajkollok tpoġġi il-klassi kollha mbagħad f'kwarantina għaliex fit-tfal iż-żgħar ma jkunux qegħdin libsin il-maskri allura hemmhekk ħajkunu kollha qegħdin close contact. Allura hemmhekk in-numru ta' nies li jkun qiegħed hemm f'kwarantina. L-ikbar miex l-fatt it-tfal li jkunu qegħdin jiġu affettwati, miżjed għaliex inkunu qegħdin impoġġu dawk in-nies f'kwarantina. U għalhekk rridu nqogħdu attenti u nimminimizzaw kemm nistgħu għaliex aħna l-iskop tagħna huwa li kemm nistgħu nipproteġu l-edukazzjoni. Jekk nħarsu lejn is-second dose, bħalma qegħdin taraw, aħna qegħdin niġbru l-istatistika, ħa naraw eżatti min ikunu nies li ġew għal l-ewwel doża u anke dawk li ġew għat-tieni doża wkoll. U ftakru li meta inti għandek persuni li aħna nkunu qegħdin ikollna dożi lesti għalihom, hemmhekk aħna nkunu qegħdin nippreparaw biex aħna nkunu qed nilħqu dawk in-nies kollha li huma jkunu qegħdin ġejjin għal tilqim. F'każijiet fejn ikun hemm xi nies li għal xi raġuni ma jiġux, aħna jkollna reserve list li nistgħu nkollu nċemplu lin-nies li jkun jistgħu jiġu propju dak il-ħin għat-tilqima biex aħna ma jinħlewx il-dożi li jkollna. U fuq il-varjant nikkonferma li issa kellna 15 il-persuna, però 7 minnhom kienu cluster wieħed li kollha kienu relatati ma' persuna waħda li ġie mill-Ingilterra. Good afternoon, Professor Gauci. Sam Vasallo, Loving Malta. I have 3 questions. Is the government considering allowing GPs and family doctors to administer jabs to speed up Malta's vaccination program? Secondly, how many vaccine doses have been wasted so far? And lastly, given recent figures, do you think that we're on the way out of this latest wave? Thank you. Fuq it-tobba anka bħalma ħabbar fil-Parlament il-Deputat Prim Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, iva aħna naraw kif kulħadd jista' jgħin f'din il-rollout tat-tilqim. U allura qegħdin naraw kif ikollna mudell ukoll fejn inti jkollok it-tobba tal-familja wkoll li jkun jistgħu jgħinu fl-amministrazzjoni ta' din it-tilqima u kif ikollna ukoll il-programm aħna nkunu qegħdin nikkollaboraw ukoll ma' dawn it-tobba. Fuq il-vaccines, aħna ftakru li dawn huma vaccines li jiġu multi-dose files, ġifri inti ħajkollok fjala li minna tkun qed toħroġ ammont ta' vaccines minna, ġifri tal-Pfizer toħroġ bejn 5 u 6 dozi u tal-Moderna toħroġ 10 dozi. U allura aħna qegħdin attenti ħafna biex nkun nistgħu nassiguraw li dak kollu li nkunu qegħdin aħna nieħdu minn dawn il-fjali jkunu l-massimu li tista' tieħu u għalhekk kif ukoll ġibt il-kollega tiegħek ta' qabel aħna qed ikollna wkoll dak li ngħidulu reserve list li jekk ikun hemm xi ħadd li għal xi raġuni ma jkunx ġie għat-tilqima aħna nkun nistgħu nċemplu lil persuni oħrajn biex nkun nistgħu propju nagħtu ilhom ukoll. Iva, infatti bħalma rajtu dal-aħħar ġranet kellna numri ta' każijiet li kienu inqas milli konna qegħdin naraw fil-ġimgħat ta' qabel. Il-graf li urejna ta' trends hija ċara ħafna fejn kellna dak il-pik qawwi li kien ċar ħafna li kien relatat mal-każijiet li kellna fil-Christmas u anke l-attivitajiet ta' New Year. Bqajna għaddejjin naqra iktar ġranet għax wieħed forsi stenna li ħadd jispiċċa qabel għax din hija xi ħaġa li hija normali meta inti jkollok outbreaks li inti jkollok
ikollok l-ewwel il-każi speċifiċi li jkunu relatati ma' dak l-event, u mbagħad ikollok dak li ngħiduhom is-secondary cases. U milli jidher issa anke mill-clusters li qegħdin naraw m'għadniex naraw dawk il-clusters li kienu relatati u numru ta' każijiet li huma niżlin. Irridu nagħtu ftit ġranet oħra ħan naraw eżatt x'ħajjiġri bħalma dejjem ngħidu imma jiddependi ħafna x'jiġri minn numri tagħna kemm il-poplu Malti jkun qiegħed jimxi mal-mezzi ta' mitigazzjoni kemm inkunu qegħdin nosservaw ukoll il-prevention measures li għandna fil-post. Xi nirringrazzjakom ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħkom u nappella lil kulħadd ejjew ħudu dan it-tilqim li għandna l-kull min nibatu għalikom u komplu ħudu ħsieb. Grazzi.